Il-ħadd filgħodu bdiet iddur il-kelma li l-bajja ta' Fomm ir-Rieħ intilfet darba dejjem wara li ġarfet parti mill-irdum fl-akwati. L-għada One News ħareġ fuq dgħajsa mal-ekwipaġġ tal-Għaqda tas-Salib l-Aħmar fejn seta' jsegwi l-effetti li dan it-tiġrif naturali ħalla fuq din il-bajja fil-punent tal-pajjiż. Kif tistgħu taraw warajja dan hu dak li fadal mill-bajja pittoreska ta' Fomm ir-Rieħ. Dan hekk kif din il-bajja li kienet infittxija minn ħafna spiċċat mirduma taħt it-tafal u l-ġebel li ġarfu minn mal-irdum. Il-baħar kien għadu mqanqal bit-tafal li niżel fil-baħar minn mal-irdum, dan tant li b'differenza l-akwati oħra il-baħar dejjem dardar u biċċiet bojod bit-trab mal-kosta. Waqt id-dawra mal-Kosta Maltija, il-kru ta' One News kellu l-opportunità li jsegwi l-ħidma tal-ekwipaġġ tal-Għaqda tas-Salib l-Aħmar. Dan hekk kif mument minnhom l-ekwipaġġ lemaħ raġel fuq dgħajsa isejjaħ għall-għajnuna. Hekk kif resqu qrib id-dgħajsa, ir-raġel stqar li kien waqaflu il-mutur tad-dgħajsa. Minnu fih l-ekwipaġġ rabat id-dgħajsa qabel ġiet irmunkata sa ftit il-barra mill-bajja tal-Ġnejna. Hawnhekk l-ekwipaġġ sejjaħ għal membru ieħor tas-Salib l-Aħmar li ħareġ b'jetski sabiex ikun jista' jwassal lir-raġel u d-dgħajsa tiegħu sax-xatt. Sem Bilem mill-Għaqda Maltija tas-Salib l-Aħmar spjegalna kif fis-sajf ix-xogħol fuq il-baħar jiżdied sew u jaraw li jkunu lesti għal dak kollu li jista' jinqala' mal-Kosta Maltija. So we actually cover mostly all of Malta. We got a call the other week down to Area 7, what is Masterschlock. And basically we got there in 16 minutes to assist the AFM. Dan l-istazzjon segwa wkoll ir-ronda li ssir mill-ekwipaġġ tas-Salib l-Aħmar mal-bajjiet differenti madwar il-Kosta Maltija.